Aktar kmieni llum flimkien ma' numru ta' ministri għamilna l-ewwel analiżi preliminari tas-sentenza u qbilna li għada filgħodu ser inkunu qegħdin indaħħlu rikors fil-qorti fejn se nkunu qegħdin nitolbu illi jitnaqqas jiġifieri jiġi akkorċjat il-perjodu tal-appell bil-liġi kulħadd għandu dritt ta' 30 ġurnata biex jappella, ħanamlu talba lil qorti biex dak l-appell, it-terminu tal-appell ikun se jiġi imnaqqas. Jekk eventwalment jidħol appell, se nagħmlu talba wkoll biex jinstema dak l-appell jinstema b'urġenza sabiex il-kwistjoni tiġi definita b'mod definittiv li nista' niżgura huwa tkun xi tkun l-eventwalità is-servizz se jibqa' jingħata, jiġifieri s-servizz mediku, l-impjiegi tal-ħaddiema kollha huma garantiti u nhar it-tnejn ukoll fil-Parlament ser inkunu qegħdin irresqu l quddiem talba biex nhar it-tnejn stess id-deċiżjoni tal-lum il-konċessjoni b'mod ġenerali, jiġifieri s-servizz b'mod ġenerali li jagħtu l-isptarijiet jiġi diskuss fil-Parlament se nkunu qed nagħmlu dik it-talba aħna stess saqsejtni jekk il-pożizzjoni tiegħi hix tenibbli nista' ngħidlek huwa illi l-qorti ħassret 4 ftehimiet, 2 minnhom datati 2015, 2 l-oħra datati 2016 dakinhar jinaqqas biss kont għadni membru parlamentari.